Pajjiżna rreġistra l-aqwa riżultat fl-istorja fl-andament fil-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, matul l-2015 pajjiżna rreġistra bilanċ pożittiv ta' 866 miljun euro bejn id-dħul u l-ħruġ lejn pajjiżi barranin. Dan huwa ekwivalenti għal kważi 10% tal-ġid nazzjonali. B'hekk għal darb'oħra r-riżultati ekonomiċi ta' pajjiżna kienu ferm aħjar mid-tbassir tal-esperti tal-Kummissjoni Ewropea li ftit xhur ilu bassru bilanċ pożittiv għal pajjiżna ta' 4.3% biss. Ir-riżultati sorprendenti f'dan il-qasam seħħew minkejja li fl-2015 pajjiżna importa ammont rekord ta' makkinarju għall-investiment fost oħrajn it-turbini għal power station il-ġdida. Iż-żieda fl-importazzjoni għamel tajjeb għaliha l-andament tajjeb fl-esportazzjoni ta' prodotti kif ukoll tkabbir qawwi fl-industrija tas-servizz. L-industrija turistika rat titjib ta' 9% fid-dħul, mentri l-bqija tal-qasam tas-servizzi kellu żieda ta' madwar 30%. Fl-istess ħin, statistika maħruġa mill-Eurostat tikkonferma l-andament pożittiv tas-servizzi f'Malta. Fil-fatt, skont stqarrija tal-Aġenzija Ewropea, il-qasam tas-servizzi kompla jixpruna tkabbir fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Minkejja li għat-tielet sena konsekuttiva kellna l-ogħla tkabbir fl-impjiegi madwar l-Unjoni Ewropea, xorta qatt fadal ammont qawwi ta' offerti ta' xogħol li mhumiex jimtlew. Skont il-Eurostat, employers Maltin bħalissa għandhom job vacancies li jlaħqu 2.1% tal-postijiet kollha tax-xogħol. Dan huwa ferm ogħla mir-rata madwar l-Unjoni Ewropea.